Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg laqa l-żjara ta' kortezija fid-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista l-Ambaxxatur ta' Turkija l-Malta Barkin Kayoglu. Matul il-laqa, Alex Borg u l-Ambaxxatur Tork iddiskutew diversi temi ta' interess komuni fosthom ir-relazzjonijiet bilaterali bejn Malta u t-Turkija kif ukoll l-iżviluppi reġjonali u internazzjonali. Id-diskussjoni fukat ukoll fuq ir-relazzjonijiet ta' Turkija mal-alleati Ewropej u l-importanza ta' dialogu kostruttiv u kooperazzjoni kontinwa biex jissaħħu r-relazzjonijiet bejn il-pajjiżi u jiġu indirizzati l-isfidi komuni. Alex Borg esprima l-apprezzament tiegħu għall-opportunità ta' skambju ta' fehmiet bejn iż-żewġ pajjiżi. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jenfasizza fuq il-valur li għandhom ir-relazzjonijiet b'saħħithom ibbażati fuq rispett reċiproku u kollaborazzjoni. Din il-laqa kienet ukoll parti mill-impenji regolari li qed iżomm Alex Borg matul dan is-sajf.